temmen fl-akbar sigrit, tobti u tingħata l-Alla bil-fer, kebset il-fjamma li qatt ma ntfiet, għal-wada u wada fi Kristu. Sister Teresa, Soru Agostinjana, insellimlek u nilqek għall-aħħar programm tagħna dwar il-Venerabbli Suor Marija Teresa Spinelli, fundatriċi tagħna Sorjiet Agostinjani, servi ta' Ġesu u Marija. Insejħu qabel xejn fostna żissemmija it-Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ngħidu wkoll din it-talba favorita tal-fundatriċi jekk nippruvaw eżissemmija nagħmluha tagħna wkoll. Irrid lill-Alla, irrid noġbu bil-purità, irrid dak li jritu, irrid ngħix u mmut għalih. Illum eżissemmija nagħlaq dan il-programm billi nsemmarkom xi siltiet mid-diskorsi li jagħmlu xi personaġġi fl-okkażjoni meta ġiet iddikjarata venerabbli il-fundatriċi tagħna. Nibdew billi nisimgħu id-diskors verament sabiħ li jagħmel Fader Josef Xiberras Agostinjan, postulatur ġenerali. Kien fil-31 ta' Lulju 2017. It-titlu tad-diskors tiegħu hu Teresa Spinelli, mudell għall-bniedem tal-lum. Il-bniedem ta' kull żmien ifittex mudelli li fuqhom ikun jista' jispira ruħu. Il-Knisja dan tarfu u tirrappreżentalna mudelli li fuqhom in-nisrani jista' jfassal il-ħajja evanġelika bħala għajnuna sabiex jilħaq il-milja tas-sejħa tiegħu li hija l-Qdusija. Madre Marija Teresa Spinelli, fundatriċi tas-Sorjiet Agostinjani Servi ta' Ġesu u Marija u Malta, magħrufin bħala s-Sorjiet ta' Santa Monika. Ftit ta' żmien ilu kompla l-Fader, ġiet iddikjarata mill-Knisja bħala venerabbli. Dan huwa pass importanti fil-mixja lejn il-beatifikazzjoni ta' din il-mara ta' Qdusija. Tajjeb li b'mod konċis ħafna inqedu lil Teresa Spinelli fil-kuntest propju tagħha. Qed nitkellmu minn mara li jexed bejn it-tmiem seklu 18 u 17. Il-mara fil-belt ta' Ruma tas-seklu 17 mhijiex il-mara tal-lum, l-istess kunċett ta' mara li len mill-konsiderazzjoni bioloġika huwa ferm differenti. Il-popolazzjoni Ewropea fis-seklu 17 bdiet tikber b'ritmi li qatt bħalhom ma deru qabel. Iċ-ċans li wieħed jgħix wara li jwellet jew jitwieled kull ma jmur beda jiżdied. Fl-ewwel snin tas-seklu 17 għandna żvilupp maġġel ta' żewġ fenomeni importanti. L-ewwel it-tkabbir tal-ibliet u l-firxa tal-industrija. Is-soċjetà tas-seklu 17 ma kinitx waħda fissa daqskemm wieħed jaħseb minħabba l-ħafna immigrazzjoni interna, ċoe mill-kampanja għall-ibliet u fl-istess bliet kien ikollok ħafna trasferimenti minn dar għall-oħra. Dan naraw anki fil-ħajja ta' Teresa Spinelli. Dan il-fenomenu ġab qatt ta' nisa lejn l-ibliet u għal ħafna intramprenditori li kellhom il-bżonn ta' ħaddiema għall-industriji din kienet bħal manna li niżlet mis-sema. Tħaddem mara jew tifla kien jaqbillek għaliex toħroġ birħas u jaqilgħu inqas problemi. Il-kondizzjonijiet ta' dawn il-ħaddiema kienet waħda tal-biża' ħinijiet twal, ambjent mingħajr protezzjoni, mart, etc. Mara li kienet taħdem f'xi forma ta' industrija għal 12 siegħa jew aktar, kienet issib ix-xogħol tad-dar u ta' tfal jistennija ta' kuljum. Madankollu din is-sitwazzjoni bdiet għall-ewwel darba tagħti ftit indipendenza ekonomika lin-nisa. Element ieħor li kienu jidħlu għalih in-nisa kien ix-xogħol għand familji borghesi u sinjuri.
Min nisa ta' dan it-tip ta' familji kien mistenni li jmexxu l-andament tad-dar b'dekoru gosti u minħabba fek żdied il-bżonn tas-servitù. Dan huwa element li wkoll insibuh preżenti fil-ħajja ta' Teresa Spinelli li kienet daħlet għal dan it-tip ta' xogħol anki sabiex tgħin lill-familja propja tagħha dak iż-żmien fi stat prekarju ħafna. Bosta minn dawn il-qaddejja kien jingħatawlhom ukoll id-dmir li jieħdu ħsieb irawmu u jedukaw it-tfal tal-familji sinjuri. Aspett ieħor li jolqot il-mara tas-seklu 17 huwa l-fatt li l-Istat beda jassumi rwol aktar soċjali u bdew jiżdiedu l-istrutturi li bihom l-Istat beda jagħti servizzi fis-soċjetà fosthom l-aktar evidenti huma l-isptarijiet u l-iskejjer. Dawn fetħu opportunitajiet ġodda sabiex il-mara toħroġ taħdem u tinserixxi ruħha f'daw l-ambjenti ta' xogħol u servizz. Din ir-realtà ukoll insibuha fil-ħajja ta' Teresa Spinelli. Hekk kif irċevit is-sejħa mis-sema sabiex tiftaħ skola, iltaqet max-xewqa tal-Gvern Lokali ta' Frosinone li joffri edukazzjoni. Il-mara tas-seklu 17 kellha bosta sfidi qudiemha sa minn ċkunnija u meta kien jasal il-mument ta' żwieġ ħafna drabi irranġat bejn il-ġenituri tal-arajjes permezz ta' xibka ta' intriċċi u biftit każ lejn ix-xewqat veri taż-żgħażagħ involuti, kienet tidħol għal sfidi akbar. Dan huma ftit biss mill-bosta elementi li jikkontestualizzaw id-dinja li jgħixet Teresa Spinelli. Illum għandna tip ta' problemi oħrajn, forsi ħafna l-bot minn dawk ta' żmienha. Ikompli jfisser Fader Joseph u jgħid: Madankollu, domanda fundamentali tista' tkun: nistgħu insibu f'Teresa Spinelli dawk il-valuri umani u spiritwali li jmorru lil mill-epoka u l-kuntest soċjali li fihom għexet b'tali maniera li b'interpretazzjoni korretta jistgħu japplikaw għal bnedmin ta' kull żmien u kontest soċjali? Uħud minn dawn il-valuri qal jistgħu jkunu dawn li ġejjin. L-ewwel valur: Teresa Spinelli mara. Jekk hemm valur li jispikka fil-ħajja ta' Teresa, dan huwa il-kapaċità tagħha li tinfetaħ għal ħaddieħor. Spinelli, frott il-vokazzjoni li rċevit, ma mlitx għażlieta li għannifisha, imma bħala mara żammet dik l-intwizzjoni profonda li l-aħjar tal-ħajja tagħha jista' jiġi biss minn dak li jista' jsir għal ħaddieħor sabiex ħaddieħor jikber u jimmatura. Dan narawh fid-diversi stadji tal-ħajja tagħha, fl-ambitu tal-familja qabel iż-żewġet, fir-responsabilità ta' żwieġ minkejja l-isfortuna li kellha f'dan il-qasam, fir-responsabilità lejn binta, lejn il-ġenituri, lejn il-kunjata, fil-mumenti meta kienet taqdi għand il-familji sinjuri, fil-fondazzjoni tal-istitut, fit-tmexxija tal-iskola. F'dawn is-sitwazzjonijiet hemm element komuni. Il-kriterju tal-għażliet ta' Teresa qatt ma kienu għalija nfisha, imma kienu deċiżjonijiet miftuħa għal ħtiġijiet ta' ħaddieħor. Ikompli Fader Joseph u jgħid: nara li Spinelli fil-kliem ta' Ġwanni Pawlu II li kien qal u b'mod speċjali flotja lill-oħrajn fil-ħajja ta' kuljum lil mara tilqa' s-sejħa l-aktar profonda tal-ħajja tagħha, li forsi aktar mir-raġel tara lil bniedem għax taraħ blajnejn tal-qalb, tara lil bniedem fil-kobor u fil-limiti tiegħu, tipprova tersaq lejh u tkunlu ta' għajnuna.
It-tieni valur, Teresa Spinelli, Iva, kien taf ġifiri l-maternità fis-sens sħiħ tal-kelma. Il-maternità kemm jekk mejxa fil-konkret b'mod bioloġiku, kemm fil-potenzjal tagħha hija realtà li tagħti struttura fil-profond ta' kull personalità femminili. Spinelli għexed din ir-realtà tant sabiħa bit-twelid tat-tifla tagħha li għalija is-sagrifikat kollox. Il-maternità ta' Teresa ma nislitx darba biss imma baqgħet tiġġenera l-imħabba bl-imħabba u fl-imħabba minkejja d-diffikultajiet kbar li kellha tgħaddi minnhom minħabba l-mart mentali li kellha binta. Iktar minn hekk, il-maternità ta' Teresa ma waqfitx biss fuq il-livell fiżiku, imma bil-ħajja u l-eżempju tagħha tat it-twelid spiritwali lil bosta. Is-sens kbir ta' maternità żviluppa fiha maturità sa minn kmieni, sens ta' serjetà tal-ħajja, sens ta' responsabilità, rawem fiha l-kapaċità li tkun konkreta u mhux medija fl-affarijiet frivoli, rawem fiha wkoll saħħa ta' karattru impressjonanti, hekk li setet tirreżisti għal tant mewġ li ġi kontrija li mhux talli ma kaxkarix miegħu, imma talli saħħaħa b'tenaċità li tħares lejn il-futur b'determinazzjoni ukoll meta dan der tqil u mċajpar. Il-maternità għal-mita xi jfisser id-don tat-tixrid ta' dmuħ, id-dmuħ li huwa il-prezz ta' kull ħajja umana. Tielet valur, Teresa Spinelli, edukatriċi. Id-don tal-maternità immatura sa ma trasformatu fis-servizz edukattiv. Spinelli bħala edukatriċi hija eċċezzjonalment materna fl-attitudnijiet tagħha. X'tagħmelhom biex trawhem lill-ulida? Temmen fihom u toħroġ minnhom it-tajjeb li konvinta li jinsab fihom. L-istess Teresa edukatriċi femet li teduka ma jfissirx titfal pis fuq il-persuna, imma tħaffifa minn dak li użejjed b'tali mod li jinkixef dak li hemm moħbi fiha. Ek li jinħareġ għad-dawl hija forma ta' maternità oħra li l-Qaddis Ġwanni Pawlu II fl-ittra tiegħu lin-nisa sejħilha maternità affettiva. Kien qal: nixtieq nuri apprezzament partikolari għal dawn in-nisa impenjati fid-diversi setturi tal-attività edukattiva li lejn mill-familja bħal huma skejjel, università, istituti ta' assistenza, kull fejn hemm il-ħtieġa qawwija tax-xogħol formattiv wieħed jista' japprezza id-disponibilità kbira tal-mara sabiex tingħata kollha kemm hi fir-rapporti umani, speċjalment għal vantaġġ tad-dgħajjef u l-vulnerabbli. B'dan il-mod huma jwettqu fil-konkret forma ta' maternità affettiva, kulturali u spiritwali, b'valur li ma jista' jingħatalu l-ebda prezz minħabba l-marka li jħalli fuq l-iżvilupp tal-persuna u l-futur tas-soċjetà. Kif ma nistawx niftakru fix-xhieda ta' tant nisa kattoliċi u tant kongregazzjonijiet reliġjużi femminili li fil-kontinenti kollha għamlu mill-edukazzjoni servizz prinċipali tagħhom.
Ir-raba valur, Iva. Il-fundatriċi tagħna kienet restawratriċi. Il-kol kemm aħna tanna qudiem għajnejna żissemmija forsi l-istraġi li ħalla t-terremot ta' xi snin ilu f'Awwissu Ottubru tas-sena 2016. Fiċ-ċentru tal-Italja kien, l-uċuħ ta' tfal dik is-sorru żagħżugħa bil-ferita f'rasa, il-kampunar tal-Knisja mġarraf, l-alloġġ tal-pjazza li baqa' wieqaf, it-tiġrif, il-ħidma tas-servizzi ċivili, tant stejjer umani imġarfa b'teżżiża qawwija ta' ftit sekondi. Wara li għaddiet l-emerġenza għall-għajnuna meħtieġa, l-awtoritajiet intefgħu sabiex isalvaw l-opri artistiċi. Deru filmati ta' kemm kura u attenzjoni innatat mill-ħaddiema tas-salvataġġ ta' dawn l-opri artistiċi. Min japprezza l-kultura seta' japprezza il-ħniena li biha ġew trattati dawn l-opri konxi li bħal ħajja tal-bniedem jekk titlef opra tlifta darba l dejjem. Wara d-diżastru u s-sokkors jibda ir-restawr. Ir-restawr huwa xi ħaġa favoluża jagħtik l-opportunità li terġa' ġġib għal ħajja opra ikkundannata għal mewt. Inħobb nimmaġina, ikompli għajt Fader Josef, li bl-istess mod kienet tara lil persuni li kellha qudiema Teresa Spinelli. Ma kienx importa li kemm sigħat kienet ser tikkonsma jew kemm il-darba kellha tipprova biex tirrestawra l-qalb. Bis-sabar kollu dejjem takkompanja l-persuna b'tan delikatezza kienet tipprova tirkupra dawk il-frakijiet li waqgħu minħabba t-tiġrif tat-terremot fil-ħajja tal-persuna u kienet tipprova tqiegħed il-biċċiet kollha flimkien. Tibni mill-ġdid dak kollu li waqa' taħt il-pis ta' ħajja ibsa, ta' dnub, tal-injoranza, tal-mart. Farka wara farka l-imħabba materna li kella Teresa għal-persuna kienet timbutta tixprunat għala sabiex taġixxi ma tibqax passiva fil-waqt li b'tama kontra kull tama temmen li meta il-frakiet jinaqdu marbutin flimkien bil-kolla tal-grazzja ta' Alla għad jerġa' joħroġ mill-ġdid il-kollapulavur ta' fresk ikkolorit. Dan Teresa Spinelli kienet tagħmlu għax dejjem għarfet li l-bniedem, kull bniedem huwa ta' min japprezzah u għandu dejjem ikun mejjun sabiex strat wara strat tinkixef iż-sbuħija oriġinali tiegħu. Teresa hija dak ir-restawratur tal-bniedem li qed jiddiriġi l-gruppi ta' volontari sorjiet u lajċi sabiex ifittxu qalb it-tifrik f'intrapriża li tidher impossibbli f'għajnejn ta' bosta il-farkiet li jsawru l-ħajja tal-persuni kapolavur. U Fader Josef jispiċċa billi jgħid il-mistoqsija tagħna tibqa' Teresa Spinelli hija mudell għal bniedem tal-lum. U fil-fond ta' qalbi qal nemmen li b'interpretazzjoni ġusta lejn l-istorja u l-kuntest soċjali ta' żmienha, imma wkoll ġusta lejn iż-żmien li aħna qed ngħixu fih. Iva, nistgħu naffermaw li Teresa hija mudell, eżempju li jgħod għaż-żminijiet tal-lum. Semmejt biss ftit punti qal, imma nemmen li huma fundamentali u jistgħu jintlaħqu minn kull persuna li lien mill-fidi jew il-prattika reliġjuża tagħha. Nara li Teresa Spinelli seta' serviet bħala mudell għal dawn il-kelmiet ta' Pawlu VI feluq il-Konċilju Vatikan it-tieni meta qal għattiġi s-sija u s-sija diġà waslet li fija l-vokazzjoni tal-mara tilħaq il-milja tagħha, is-sija li fija il-mara takwista influenza fis-soċjetà, il-mara tiddi u tilħaq qawwa qatt milħuqa sa issa.
Għal daqstant f'dawn iż-żminijiet li fihom l-umanità qed tiltaqa' ma' tibdil tant kbir, in-nisa imdawla mill-ispirtu tal-Evanġelu jistgħu jaħdmu qatih biex jgħinu lill-umanità biex ma titħassarx. Kull bniedem raġel jew mara mistieden li jiskopri l-valur tal-maternità iva. Il-maternità affettiva mhix dominju tan-nisa, il-femminilità iġġib fis-seħħ dak li hu tal-bniedem daqs il-maskulinità biss b'modi diversi u komplementari. Illum qed naraw it-tiġrif ta' tant ħajjiet madwarna affreski sbieħ li waqgħu b'terremoti qliel u l-kol bħal Teresa Spinelli imsejħin anke aħna żissemmija sabiex bħala ma nibqgħux inħarsu u ninsew imma nxammru l-kmiem u fil-waqt li qatt ma naqilgħu il-ħarsa tagħna minn fuq l-isbaħ opra li qatt raw għajnejn il-bniedem il-wiċċ kollu mħabba ta' Kristu, niġbru il-frakiet li waqgħu biex nirrestawraw il-wiċċ kollu żbuħija tal-bniedem tal-lum. Issa nixtieq issemmija fil-ftit ħin li fadal insemmalkom sintesi tal-messaġġ li kien għamel dak iż-żmien li sqof tawdex Mons Mario Grek li llum huwa kordinalu ġveru. Fil-Quddisa ta' Rat il-Ħajr għad-dikjarazzjoni ta' Madre Maria Teresa Spinelli bħala venerabbli. Kien is-Sibt 7 Ottubru 2017. L-isqof qal għalkemm il-qaddejja ta' Alla Madre Maria Teresa Spinelli, il-fundatriċi tas-Sorjiet Agostinjani, kienet Taljana, hija benefatriċi tal-Gżejjer tagħna. Nista' ngħid li f'dawn il-71 sena il-preżenza tas-Sorjiet Agostinjani fid-djoċesi kienet barka mis-sema. Il-fatt li dan l-aħħar il-Papa Franġesku irrikonoxxa lil Madre Maria Teresa Spinelli bħala venerabbli għandu jistimulana biex insiru nafuha aktar mill-qrib. Madre Teresa Spinelli hija mara oħra fid-damma kbira ta' dawk in-nies ansara li jagħmlu ġid kbir lis-soċjetà. Hija ħasra li ħafna minna llum maħniex konxi ta' kemm mal-medda ta' snin fil-Knisja kien hemm nisa fosthom Madre Teresa li kienu strumenti ta' bidla. F'diversi każi il-moviment ta' tiġdid li qabdu snin ilu dawn in-nisa għadu għaddej. L-edukazzjoni ta' tfajliet foqra kien appostolat ħafna għal qalb Teresa Spinelli. Kif insibu fil-biografija tagħha, Teresa Spinelli kienet qis it-talim kulturali, ċivili, morali u reliġjuż b'mod partikolari tal-mara il-karità l-aktar urġenti tas-soċjetà ta' żmienha. Kienet temmen Teresa li l-formazzjoni tlibbes lil bniedem bid-dinjità morali u bħila professjonali u tagħmlu aktar kapaċi jifhem l-ogħla ħidma li għalija msejjaħ li joqrob dejjem aktar lejn ix-xbija tal-ħalq tiegħu. Għalkemm għaddew is-snin u nbidlu żminijiet il-karizma tal-Ordni tas-Sorjiet Agostinjani, servi ta' Ġesu u Marija, imwaqqaf minn Madre Teresa Spinelli għada valida illum ukoll. U spiċċa l-isqof billi talab u hawn eżis semmija nixtieq jien flimkien maħud is-sorjiet kollha ninaqdu
ma l-isqof u nistieden anki lilkom tinaqdu magħna biex nitolbu lil Mulej ibirek din l-opra ta' Madre Teresa Spinelli b'aktar vokazzjonijiet biex nissuktaw bl-appostolat tagħna fil-qasam tat-talim u l-formazzjoni nisranija tat-tfal u żgħażagħ. U nixtiequ wkoll nitolbu biex il-proċess tal-beatifikazzjoni tal-Madre Teresa Spinelli, l-fundatriċi għażiża tagħna, is-Sorjiet Agostinjani, ma jdumx ma jiġi fit-tmiem tiegħu. Qabel nagħlaq is-semmija nixtieq nerġa' nagħmel dan l-avviż min jixtieq iżjed informazzjoni dwar il-venerabbli fundatriċi tagħna Sor Marija Teresa Spinelli u anki dwarna l-Agostinjani jista' jidħol fuq il-website tagħna www.agostiniansisters.org. Agostinian Sisters hija kelma waħda. Ħanispelli Agostinian AUGUSTINAN u sister maquda magħha. Matul is-snin aħna pubblikajna diversi fuljetti, libretti u anke kodba b'diversi lingwi dwar il-fundatriċi. Anke min jixtieq jitlob xi grazzja bl-interċessjoni tal-Venerabbli Teresa Spinelli, min jixtieq xi ħaġa hekk jista' jikkuntattjana permezz ta' SMS, telefon, mobile, email, imma anke l-indirizz ta' tikteb ittra, dawn il-dettalji sibuhom kollha meta intom tiftu il-website www.agostiniansisters.org. Seż is-semmija jien minn qalbi llum nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li tul din l-iskeda kont magħna għal dawn il-programmi. Il-paċi miegħek. Forsi tistaqsi x'inhu għaddej, ejjew nuruk il-ħajja ifel, nimxu ferħana naqdu l-mulej, għal-waħda l-waħda fi Kristu. Omna Teresa għexet fil-tal, għal-met li s-saza titli f'qajrin, dejjem